Il-Kamra tal-Kummerċ ta' Għawdex u l-Assoċjazzjoni Għawċija għat-Turizmu il-GTA laqgħu il-proposta tal-Prim-Ministru Joseph Muscat illi l-Gżira Għawċija tkun il-Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura fl-2031. Il-proposta tħabret mill-Prim-Ministru Muscat il-ħadd li għadda waqt attività politika fil-Gura. Dr. Muscat saħaq li Għawdex għandu jieħu dan it-titlu ferm prestiġjuż wara s-suċċess kbir ta' Valletta 2018. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ f'Għawdex Joseph Borċ saħaq ma' One News illi Għawdex diġa għandu l-karatteristiċi ewlenin għal dan it-titlu. Diġa hija ġewra tal-kultura, diġa hija Għawdex bħala gżira, hija gżira kulturali, gżira b'żewġ teatri kbar, gżira fejn l-attivitajiet kulturali ma jifuqat, gżira sinjura fil-kultura, hija nemmen li Għawdex jista' jkun definitely gżira belt tal-kultura Ewropea. Is-Sur Borċ żied jgħid li l-proġett tal-mina bejn Għawdex u Malta żgur se jkun tajnuna għal Għawdex bħala l-kapitali Ewropea tal-kultura. Ikollha l-istess ħaġa f'Għawdex sa dak iż-żmien nittama' li ikollna t-tamira x'aħna qed nitkellmu sa ġifieri xi 13-14 sena oħra qed tgħid inti u xejn. Ġifieri u dak kun diġà xi ħaġa li tiffaċilita l-aċċess ta' ħafna nies mill-Ewropa ġew Għawdex. Il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Għawċija għat-Turizmu, is-Sur Joe Muscat, tenna ma' One News li b'avveniment bħal dan Għawdex żgur se jara żieda sostanzjali fit-turizmu. Huwa wkoll ta' soddisfazzjoni bħala Għawċija u b'aspettarli se jidħol is-settur turistiku li Għawdex żgur oħra se jkun armat sostnienu b'mod kulturali biex ovvjament jkun espożizzjoni ta' dak kollu li kulturalment tfisser Għawdex kemm għal Għawċin stess kif ukoll għal l-uf ta' u miljuni ta' viżitaturi li Għawdex qed jattira bħalissa u ovvjament nistax il sen oħra il-bambin biss jaf kemm se jilqanis fostna għal din l-opportunità unika. Il-Prim Ministru saħaq li b'dan il-proġett jista' jkun hemm proġetti interessanti u għalhekk il-ħtieġa ta' pjan minn sena għal oħra biex Għawdex ma jkunx biss dar għal mistrih iżda wkoll kalamita kulturali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.